Il-qorti li qed ittalba ta' żewġ aħwa li huma akkużati li suppluxxew l-isplussiv fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia sabiex il-laqam tal-familja jitneħħa mid-dokumenti tal-qorti. Robert u Adriana Giussi huma magħrufin bħala tal-Maksar sostnew li l-ġurati jistgħu jabbinaw liż-żewġ aħwa ma' membri oħra tal-familja li huma magħrufin sew fid-dinja kriminali. Iż-żewġ taħwa flimkien ma' Jamie Vella kif ukoll George De Giorgio jinsabu akkużati b'involviment fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fl-2017 kif ukoll bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkhope fl-2015. Fil-qtil ta' Carmel Kirkhope, De Giorgio u Vella jinsabu akkużati bil-qtil fil-waqt li l-aħwa Aġus jinsabu akkużati bħala kompliċi fl-istess qtil. Dan apparti li l-aħwa De Giorgio qed jiskontaw 40 sena ħabs wara li fil-qorti ammettew li qatlu lil Daphne Caruana Galizia. Matul il-jum tal-ġimgħa li mħallef Edwina Grima indirizzati talbit kollha li jagħmlu l-akkużati għat-talba ta' tneħħija tal-laqam l-akkużat Vella ingħaqad mal-aħwa dan hekk kif huwa qal il-ġurati jistgħu jassoċjaw ma' dan il-laqam. Hawnhekk l-Avukat Ġenerali insistiet li laqam jidentifika identità ta' persuna dan apparti li diversi xhieda irreferew għall-aħwa bil-laqam tal-familja fl-istadju tal-kumpilazzjoni. Iżda l-qorti kellha tikkunsidra wkoll li kikun hemm preġudizzju fil-konfront tal-akkużati kaġun tal-laqam, speċjalment jekk iwassal għal nies li fil-passat seta' kellhom reputazzjoni kriminali, referenza li hija projbita fil-qorti. Kien għalhekk l-imħallef Edwina Grima li qed ittalba tal-aħwa Aġus. Fid-deċiżjoni tagħha l-imħallef qalet li l-prosekuzzjoni fil-ġuri trid issaqsi domandi li bl-ebda mod ma jirreferu għal dan il-laqam anke jekk ix-xhieda jużaw il-laqam fir-risposti tagħhom. Hawnhekk l-imħallef fakret li l-qorti m'għandix kontroll jekk jiġri hekk. L-avukati Alfreda Bela u René Darmanin qed jidhru għal Robert u Adriana Giussi kif ukoll Jamie Vella li huwa assistit mill-avukat Ismael Bsajla. L-avukati Noel Bianco u Leslie Kuxkiri qed jassistu lil George De Giorgio.